Nisab propju qoddim il-Parlament ġejna hawnhekk biex naraw kif jaħsbu għall-parlamentari dwar id-divorzju. Qed nistaqsuhom x'tagħmel iksura ta' free vote, kif tivvota favur jew kontra li jidħol id-divorzju f'Malta. Naraw xi jgħidulna. Jekk tingħata free vote biex tivvota dwar jekk għandix indaħlu d-divorzju f'pajjiżna, kif tivvota favur jew kontra? Dikinhar ngħidlek. Kontra. U ngħid li għandna naħdmu biex insaħħu l-familja. Favur. Nivvota skont il-kuxenza tiegħi. Bħala prinċipju jiena m'iniex favur divorzju, però fl-istess nifs ma nħoss li għandi nimponi l-morali tiegħi fuq ħadd ieħor. Jiena kull proposta li hija favur it-tfal u l-familja nkun favur tagħha. M'għandek opinjoni personali? Dik l-opinjoni. Favur jew kontra? Favur li jkun hawn divorzju f'pajjiżna. Kif tivvota favur jew kontra? Kontra talbi. Meta jkun il-waqt nagħti ħsibiet tiegħu dwar is-suġġett. La dubju ta' xejn favur, la riservi ta' xejn. Jiena favur kull miżura favur il-familja, favur il-ġid tat-tfal. Jekk id-divorzju jmur kontra dan, jiena kontra tiegħu. Jekk tingħata free vote biex tivvota jekk għandix indaħlu d-divorzju f'pajjiżna, kif Nivvota favur. L-ewwel naħdem favur il-sisjef tal-familja, mbagħad meta nirdu dik ċirkostanza naraw. Hemm argumenti favur u hemm argumenti kontra, però iktar inklinat li nivvota favur. Jekk tingħata free vote biex tivvota dwar jekk għandix indaħlu d-divorzju f'pajjiżna, kif tivvota favur jew kontra? Jiena nivvota kontra d-divorzju. Jiena favur l-introduzzjoni ta' dritt ċivili ta' divorzju. Jiena naħseb li bħalissa mhux il-mument li wieħed jiddiskuti il-divorzju, ma naħseb li xi jrid jiddiskuti kif ħansaħħu aħjar il-familja. Kif tivvota favur jew kontra? Kontra. Kontra. Għandek xi dubju kif se nivvota? Ma naf, it-tajb. U mela ma taqrax l-artikli tiegħi, kull nhar ta' ħadd nikteb jien. Naqrom, sinjorina. Għaw min għandu bżonnu, però xettiku dwar kemm għanna naġlu sabiex indaħluh. Deċidi meta l-każ iqum, mhux Inti personali ma tinix opinjoni. Deċidi f'dak il-mument. Mbagħad taraw intom. Ma m'għandekx opinjoni.